Il-qorti laqet it-talba tad-difiża biex Luke Zammit Haber li qed jiġi akkużat li fost l-oħrajn kabbar 55 pjanta tal-kannabis falqa fix-Xewkija Għawdex jingħata il-ħelsien mill-arrest. Fid-deċiżjoni tagħha l-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qiset il-fatt li l-prosekuzzjoni m'oġġezzjonatx għat-talba għal ħelsien mill-arrest. Zammit Haber ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro. Il-qorti ordnatlu wkoll biex jirrapporta 3 darbit fil-ġimgħa fl-Assa tar-Rabat li ma jsifirx li ma joħroġx mid-dar bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu, li ma jkellimx lix-xhieda u li ma jersax lejn l-alqa li fiha allegatament kienu qed jitkabru l-pjanti tal-kannabis. Intant fis-seduta xehed l-Ispettur Mark Merċieqa li spjega li l-Pulizija kienet ilha tissorvelja l-alqa li fiha kienu qed jitkabru il-pjanti tal-kannabis. DJ ngħata 9 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li ammezza li baba stfajla ta' 17-il sena fost akkużi oħrajn. Giovanni Trio ta' nazzjonalità Taljana għamel dan wara li tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Doreen Clark l-4 wara nofsinhar u ġie akkużat li suġġetta li tfajla l-atti b'konnotazzjonijiet sesswali u li kkawżala l-biża' fost affarijiet oħrajn. Trio li għandu 29 sena ammetta wkoll li kiser il-paċi pubblika u li prova juża l-forza fuq it-tfajla bl-intenzjoni li jdejjaqa jew iweġġaħħa. Wara li ġie infurmat li l-ammissjoni tiegħu tista' twassal għal sentenza ta' priġunerija, il-Maġistrat, apparti sentenza ta' priġunerija sospiża, ordnat l-imputat jitpoġġa taħt ordni ta' supervizjoni għal sentejn. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma. Raġel ta' 29 sena nżamm arrestat wara li wieġeb li mhux ħati għal sensiela ta' serqiet fil-Belt Valletta u bħall-Qormi. Ir-raġel ta' nazzjonalità Libjana tressaq il-qorti l-4 wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat Doreen Clark. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Gabriel Mikallef, Mark Cremona u Clayton Camilleri spjegat kif kollox beda f'Marzu ta' din is-sena meta bdew iseħħu sensiela ta' serqiet fil-Belt u l-imbagħad komplew bħall-Qormi. Fil-fatt, wara investigazzjonijiet fosthom minn filmati tas-sigurtà li nġabru, il-Pulizija għarfet li l-imputat bħala Ramadan Rashid Al-Ġabo. Intqal ukoll li l-imputat kellu każijiet oħra passati u li nstab ħati għalihom. Brabta ma' dan il-każ, il-prosekuzzjoni sostniet li jinħareġ mandat ta' arrest għal Al-Ġabo. Madankollu, peress li ma kellux residenza fissa, ma setax jiġi intraċċat. L-imputat baqa' għaddej bis-serf bħall-Qormi. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega li anke permezz ta' ħidma konġunta bejn il-Pulizija mid-distretti tal-Belt u ta' ħall-Qormi flimkien mal-Pulizija tal-Community Policing, l-imputat instab joqgħod il-marsa u sussegwentament ġie arrestat. Aron Kassar ta' 42 sena minn Birżebbuġa u Joseph Xwireb ta' 59 sena mill-Marsa baqgħu jinżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati b'hold-up f'Birkirkara fit-28 ta' Mejju li għadda. F'din is-serqa l-imputati allegatament serqu ma' 60,000 euro u ma deru quddiem il-Maġistrat Doreen Clark l-4 wara nofsinhar. Il-Pulizija kienet qalet li 3 irġiel fosthom Kassar u Xwireb allegatament rabtu lil vittma f'garax f'Birkirkara u ħarbu bil-flus. Huma ġew akkużati fost l-oħrajn b'serq aggravat, b'arrest illegali u li żammew fuqhom arma waqt li wettqu l-hold-up. Ġew akkużati wkoll li kissru kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuqhom fi proċeduri oħra. Iż-żewġ imputati wieġbu li mhux ħati għall-akkużi miġjuba fil-konfront tagħhom. Sit ta' stabiliment kummerċjali ġie ordnat iħallas aktar minn 47,000 euro f'ħobs u ħelu illi naqas milli ħallas għal perjodu ta' 3 xhur bejn Settembru u Novembru li għadda. Rodrik Bonnici naqas milli jonora ftehim li sar bejniethom dwar beħ ta' ħobs u ħelu. Minħabba l-fatt li Bonnici naqas milli jikkontesta talbiet li saru kontrih, il-primawla tal-qorti ċivili ipproċediet għas-sentenza mingħajr smigħ u ordnat il-Bonnici jħallas is-somma ta' 47,405 euro bl-imax ta' 8% fis-sena.